F'dak iż-żmien Ġakob nissel lil Ġuseppi, ir-raġel ta' Marija, li minnha twieled Ġesu li jsejħulu l-Messija. It-tnissil ta' Ġesu l-Messija sar hekk. Ommu Marija, wara li tarset ma' Ġuseppi qabel ma marru joqogħdu flimkien, saret bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Sewġa Ġuseppi li kien raġel ġust u ma rridx ixandara quddiem kulħadd, għamel il-ħsieb li jibgħatha bil-moħbi tan-nies. Meta kien għadu qiegħed jaħsibha, derlu anġlu tal-mulej fil-ħolm u qallu: Ġuseppi bin David, xejn la tibsa tieħu għandek lil martek Marija, għax dak li tnissel fiha ġej mill-Ispirtu Santu. I se jkollha iben u inti semmih Ġesu għax hu jsalva l-poplu tiegħu minn dnubithom. Ġuseppi meta qam għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Intemmen li Alla jwettaq tassew kull weda li jagħmel. San Mattew jiftaħ l-Evanġelju tiegħu billi jagħtina l-arblu tar-razza ta' Ġesu. Għaliex għamlu dan? Bih rid jurina il Ġesu iben veru ta' Marija u tassew il-weda li Alla għamel lis-Sultan David nisel Abram, il-missier ta' kotra kbira tal-ġnus. Il-weda kienet dik li minn nislu għad joħroġ Salvatur u Sultan li jsaltan fuq il-poplu bil-ġustizzja u bis-sliem u li ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Marija kellha taffaċċja sfida kbira għall-fidi u l-fiduċja tagħha f'Alla u għall-fidi tal-familja tagħha u ta' Ġuseppi, ir-raġel li kellha tiżżewweġ. Ġiet mitluba terfa' toqol ta' responsabbiltà kbira. Qatt ma kien instema' qabel li tarbija setet titwieled mingħajr l-intervent naturali tal-missier. Interessanti li wieħed jinnota minn dan ir-rakkont tal-lum li tant kellha fidi u ntelqet fiduċja f'idejn Alla li jidher li kien b'intervent sopranaturali li Ġuseppi sar jaf b'dan kollu li seħħ fiha. Infatti, l-anġlu ma qalx lil Ġuseppi emmen dak li qaltlek Marija dwar l-Ispirtu Santu, imma qallu biss dak li tnissel fiha ġej mill-Ispirtu Santu. Bl-istess mod li hija fdat lil Alla biex jieħu ħsieb hu biex iwassal lil Ġuseppi jemmen li ħarġet ilha bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, i fdatu li hu kien se jipproteġiha min-nies. Dak iż-żmien il-liġi kienet tgħid li Ġuseppi seta' jikxef li Marija ħarġet ilha u kienu jħaġruha. I setet ġiet imwarba minn Ġuseppi u l-familjari tagħha. Setet ġiet maqtula bl-iben ta' Alla li kien għadu kemm tnissel fiha. Imma f'din il-krisi tal-għaġeb li kienet tinsab fiha, i emmenet lil Alla. Afdatu u b'din l-attitudni tagħha i kienet l-aktar ħlejqa li oġbot lil Alla. Ġuseppi li kien raġel ġust li kien qed jaħseb li minflok jikxifa jibata x'imkien bil-moħbi tan-nies, iwieġeb għas-sejħa ta' Alla ġenerożità u jilqa' li jieħu wkoll ir-responsabbiltà li jieħu ħsieb u jipproteġi lil Marija u lill-iben ta' Alla imnissel f'ġufa.
Minkejja li Marija u Giuseppi ma kellhomx ir-rwol faċli u għaddew minn ħafna tiġrib, skumdità u perikli minn kull imkien, Alla ippremjahom għal fiduċja tagħhom billi ħassibhom u proteġihom u permezz tal-gwida li tom bl-anġlu u permezz ta' xi bnedmin qorrief. Kemm Marija kif ukoll Giuseppi huma mudell ta' fidi għalina. U int, kif titratta diffikultà f'ħajtek? Kemm tibqa' temmen li Alla qed tmexxik fid-dlam li jkun hemm madwarek? Alla qatt ma jitilqek, imma ma jistax jiggwidak bħalma għamel ma' Marija u Giuseppi jekk int ma titolbux biex jagħmel dan. Jekk int biss tgħidlu ħanafda ħajti fidejk u nimxi skont talimek u ngħix tassew, u jiġi u jibqa' miegħek sa ma jwasslek fil-glorja tas-sema. Mulej Ġesu, inti il-Messija u s-Salvatur tad-dinja, it-tama ta' Iżrael u tan-nazzjonijiet kollha. Saltan fuq il-ħsibijiet ta' moħħi u fuq ix-xewqat ta' qalbi u kun ir-re tad-dar tiegħi. Marija Ġesu, ir-re, lilek għamlek reġina fuq il-ħolqien kollu għax hekk oġbu. Int li oġobtu bl-attitudni tal-ħajja tiegħek, itlob għalija ħalli jien ma nħalli xejn f'ħajti li jżommni lura milli nirċievi il-ferħ dejjiemi tas-salvazzjoni u tal-fiduċja kompleta tiegħi fih. Intom tigwidawni f'kull ħaġa li jiena nagħmel. Grazzi ta' dan. Amen.